Illum nagħmlu tifkira ta' Santa Adelaide. Din il-qaddisa twieldet fis-sena 931 f'Burgandja fi Franza. Santa Adelaide żżewġet ta' 15 jew 16-il sena lill-Awtijier tal-Italja li missiera kien biħsieb li laqqagħhom minn meta kellha biss sentejn. Meta l-Awtier miet 3 snin wara, is-suċċessur tiegħu ried lil Adelaide biex iżżewweġ il-ibnu. Hi ma riditx u ħarbet lejn Canossa għall-għajnuna mingħand Otto l-ewwel. Huwa ħakem lill-Italja u żżewġu fis-sena 951. Papa Ġwan it-12 ikkuruna lil din il-koppja bħala l-mexxejja tal-Imperu Ruman. Wara l-mewt ta' Otto fis-sena 973, Adelaide kellha xi tgħid ma' Otto t-tieni ħabba t-tifel tagħha. Hija stabbilixxiet bosta monasteri u knejjes. Hi wkoll saret interessata fl-evanġelizzazzjoni. Adelaide mietet fis-sena 999 f'monasteru f'Selz li stess kienet fondatriċi. Hija ġiet ikkanonizzata fis-sena 1097.